Fl-istess jum li fih ħareġ li n-nies qrib Simon Busuttil sabu posthom f'Dar Malta jimqabel l-aħħar elezzjoni ġenerali b'salarji ta' 20 ta' eluf ta' euro, il-kap tal-Partit Nazzjonalista għalhekk f'attività politika fajn sielem. L-ikbar ambaxxata li pajjiżna għandna propju fil-qalba tal-Ewropa qed ibidluha f'każin Laburista. Simon Busuttil sostna li l-politika tiegħu hija mibnija fuq żewġ prinċipji. Din hija kruċjali. Illi l-politika nuru li aħna kapaċi nagħmluha abbażi tal-onestà u l-verità. Iżda Giovanna De Bono ma deret imkien minkejja li madwarha hemm skandlu li dwaru l-kap tal-Oppożizzjoni qed jieqa' sieket. Ir-raġuni vera li Simon Busuttil jixtieq ikun fil-politika mhix l-onestà u l-verità, jiġdu kliemu stess. Jien irrid inkun fil-politika biex nagħmel aħjar minn Joseph Muscat. Il-kap tal-Oppożizzjoni jinsab waħdu fil-litaniji negattivi dwar l-andament ta' dan il-gvern, minkejja tbassir pożittiv u titjib fir-ratings tal-ekonomija Maltija. Saħansitra tkellem b'ton negattiv dwar il-pjan tal-gvern fil-qasam tas-saħħa. Il-gvern ta' Joseph Muscat falla.